it tnejn fil ogdu bidal ġuri fil konfronta Michael Emanuel li jinsab mishli bil-til ta' Marilor de Saġus om ta' sabat it-tfal minn rħal ġdid. il kassi ħlura fil-15 ta' settembru tal-2018 meta' Aġus instabet mejta fuq s tal-appartament li kienet ettejx fiħ rip il-ġimnezja fil-triq F. Tortel fraħal ġdid. Wara l-investigazzjonijiet kien ir-rizulta li l-vitma li kella 35 sena mietet f'gata. Fil-fat minn l-autopsja ħarex li Agius kella markita ta' fis monqa u numru ta' tbenġil. Dakinar kienet arrestat li tagħha Emanuel ta' 25 sena mill-kosta meta lavorju. Huwa kien ilu joqgħod mal-vitma għal madwar 30. snin. Meta nstab il-katavru tal-mara l-akkużat kien der fuq l-adba tad-dar waqt li kienet ikun miżmum mill-pulizija. It-tnejn filgħodu l mħallef Arum Buġejja beda bl-indirizz preliminari tiegħu lill-ġurati wara li enfasizzaw spiega l-irwol tagħhom fil-jum li ġejjin. Il-ġurja tisir bl-Ingliż u beda bl tal-ġurati li jinkludu sitt irġilu sitt nisa bi tlieta minnhom ikunu ġurati riservi. Waqt ir-rekwiżitorja tal-prosekuzzjoni, l-avukat Etni spiega kif l-akkużat kien ilu f'relazzjoni mal-vitma għalma dwar erba snin u kienu jinsabu f'diffikultajiet finanzjarji. Fost oħrajn spiega kif fit 13 ta' settembru l-akkużat ta' daqqa ta' pon l-vitma f'dara fil waqt li għaddaba mal-art u ta' daqqa ta' siq. Ġi spiega ukoll li huwa għallegatament sawat l-lomma. Intan ġi spiegatu kol kif wara li seħdan il-kas, Emanuel ġi imwiddeb biex ma jibviċinax l-vitma u l-lomma, ma dan kollu għam l-ordnijiet u marfe kienu jiexu fraħġdijt u fitri għajem kommossjoni. Brizultat ta' dan Maria Lordes u omma daħlu f'darom biex jikalmawħ u għallewħ għatta l-lejlem. Kien f'dak l-lejl l-imputat allegatament qatel l-Mari Lordes aġus. L-avukatet Nivella spiegaw kol li fistqarija li kien tal il pulizija volontarjament, l-imputat kien għall Maria Lordes qatlu biex jaffassarib monqa biex ikun jista jizzewax l-persun uħra. Tul seduta ta' l-Ispettur Sara Zerafa u Surgent Brian Zamit.